Waqt laqa ta' diskussjoni dwar it-traffiku u t-trasport, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li Gvern Nazzjonalista se jara li trasport jirrispetta l-standards ta' kulħadd, madankollu qal li hemm bżonn li jinqata' l-abbuż. Sostna li fl-aħħar snin iktar minn irdupjaw il-karozzi bil-white plates, qal li l-problema mhijiex biss għaliex ħafna minn dawn is-sewwieqa jistgħu jkunu barranin li mhux informati bil-liġijiet, imma minħabba li żdiedu ħafna u qal li minflok is-suq isuq il-ġungla suq. Dr. Grech staqsa kif jista' jkun jkollok sewwieq ta' white plate li jagħmel 8 sigħat fuq platform u mbagħad 8 sigħat oħra fuq platform oħra u għalhekk taxis bojot ma jistgħux jikkompetu ma' sitwazzjoni hekk. Il-Kap Nazzjonalista qal li taħt Gvern Nazzjonalista dawn il-platforms se jkunu reġistrati mal-awtorità biex ikun hemm reġistrat il-ħin propju tal-ħidma tagħhom u qal li bekk jinqata' l-abbuż. Għalli min jabbuża taħt Gvern Nazzjonalista se jkun qed jitwaqqaf milli opera fuq il-platform. Enfasizza li dan ma jfissirx li l-Partit Nazzjonalista se jkun riġidu imma se jkun gvern li jimxi bil-qalb waqt li ma jħallix lil ħadd ieħor jabbuża. Il-Kap Nazzjonalista semma wkoll il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jkun hawn servizzi diretti ta' trasport mill-lokalitajiet għall-istudenti fosthom tal-MCAS u l-Università. Dwar il-proġett tal-imsida, Dr. Grech staqsa kif jista' jkun jkollok kunsill lokali u Kamra tal-Periti b'vuċi waħda li l-flyover se toħloq problema u l-Gvern jibqa' dej. Enfasizza li Gvern Nazzjonalista se juri l-karti u l-istudji kollha biex issir diskussjoni matura u b'saħħitha li qal dan u kontra ta' dak li jagħmel il-Gvern li għal diversi kunsilli lokali jgħidu li l-Gvern lanqas jaġġornhom fuq xogħlijiet li jkun se jagħmel. Dr. Grech qal li f'pajjiż ta' 900,000 persuna hawn biss 18 il-breathalyzer, bi 17 minnhom ingħataw b'donazzjoni mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni. Qal li l-qalba li għandu bżonn il-pajjiż hi li jitlaq minn gvern jew biss manager tal-kriżijiet għal governanza b'direzzjoni. U qal li għandna realtà ta' gvern jipprova jnaqqas mix-xufiera fit-toroq u fl-istess waqt fis-sentejn li ġejjin se jkun żied il-popolazzjoni b'70,000 ruħ. Qal li d-direzzjoni ekonomika tal-pajjiż hi li mmorru għall-ekonomija ta' kwalità u li ma nibqgħux niddependu minn importazzjoni massiċċa ta' barranin. Kompla jgħid li l-mira tal-Partit Nazzjonalista hi li 10% tal-vjaġġi isiru bir-rota imma qal li biex dan isir hemm bżonn infrastruttura adegwata. Dwar Għawdex Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ilu jirsisti għat tkabbir tal-port tal-Imġar u r-raba vapur fost affarijiet oħra.